konferenza, it-tielet ġurnata u t-tielet session għal din il-Holy Spirit. Nibda billi nirringrazzja lill-pastors tagħna, Pastor Gordon u Pastor Mariella ta' dan il-privileġġ li tawni u selfuli hawnhekk għal darb'oħra u ta' dan l-opportunità u nixtieq ukoll li nirringrazzja, ma nistax ma nirringrazzjax ukoll il-Mulej u l-Ispiritu Santu li iddownloadjali dan il-messaġġ biex dejjem jallimna u il-Mulej Alla iċċanfarna għax joħobna. U għalhekk nixtieq nibda billi ngħid talba, grazzi Missier Qaddis, inti Alla li tista' kollox, xejn mhu impossibbli għalik Mulej Ġesu. Jina nfaħrek u jina glorifikak Mulej, għax inti biss Alla li jixraqlek kull tifħir. Holy Spirit, Spiritu Santu, over, għallimna biex niglorifikaw lilek Mulej Qaddis fil-ħajja tagħna, nitolbok Spiritu Santu, iftaħ il-qlub spiritwali, iftaħ l-għajnejn spiritwali u għallimna Mulej Ġesu biex noġbu lilek u nġibu lilek l-ewwel qabel kollox. U norbot kull pjan tal-għadu in Jesus' name. Hallelujah. Grazzi Ġesu. Mela, dan il-messaġġ, mhux jiena semmejtu imma l-Ispiritu Santu, dan il-messaġġ jismu imma int ħabib tal-la jew le. Mela, ħammorru ħanibda mill-ktieb ta' Testament l-Antik f'Esodu fejn naraw il-qawwa tal-la meta Alla rrid joħroġ lil poplu Iżrael mill-ħakma ħarxa tal-Eġizzjani. Issa, l-Eġizzjani kienu jaħruha mhux kienu jgħiru għal poplu tal-la, għax il-poplu tal-la kien dejjem jikber. U ma ninsewx ukoll li l-Mulej dejjem kienu webbes qalb Farawni biex tidher imma il-glorja tal-la. Issa aħna nafu li għal Alla xejn mhu possibbli. Amen. Huwa omnipotenti, Alla jista' kollox, omnipreżenti li jkun kullimkien, omniscienti li jaf kollox u the great I am. Il-Mulej lil Mosè għallu mur u għid il-poplu tiegħi li jien Alla li smajt il-karba tagħhom u rajt id-batija tal-ħakma tal-Farawni. U Mosè għallu jekk jisaqsuni jien x'ħan ngħidilhom li jismu. U l-Mulej għallu f'Esodu 3 jien I am. Jien Alla li nista' kollox. I am that I am. Jien smajt il-karba tagħkom u jien nwassalkom għan-naħa l-oħra għall-art imweda. Jgħid il-Mulej, art li tnixxi ħalib qasel, art tal-abbundanza ħajja bl-abbundanza u ħilsa kompletament mill-ħakma ħarxa tal-Farawni. Sa daw in-nies ma kellhomx mhux it-tor tagħhom li qed ibatu minn l-ħakma tal-Farawni, jiġifieri dak kienu qed ibatu minħabba il-ġelesi minħabba ħaddieħor. U għalhekk aħna meta naraw poplu tal-la qed ibati ma niġġudikawx għax jista' jkun li qed ibati minħabba il-ħażen ta' ħaddieħor Alla jara kollox. U hekk mandaħ ukoll biex ikellem lil Farawni biex jitlaq il-poplu ta' Iżrael għal 30 biex ifaħħar il-Mulej. U Mosè reġa' qallu, mella dawn ħajjemnuni. U il-Mulej hawnhekk ġabu daru mal-ħajt, għallu daħħal idejh f'ħobbok u arġa' ħroġa. U għamel hekk u raġa' daħħal idejh u ħarġa u ra idejh bajda karti u bil-ġdiem. U għallu issa dak il-bastun li hu f'idejk, għallu ixtħu mal-art. U dak kellu l-bastun u xaħtu mal-art. U dak sar serb, u Mosè talaq jiġri lem. Għallu l-Mulej mor iġbru issa dak is-serb, qabdu minn dembu. U għat nimmaġina li l-Mosè insomma sejjer jaqbad il-serb minn dembu. U qabdu u raġa' sar bastun. U l-Mulej għallu jekk ma jemnewkx jew ma jagħtux każ mal-ewwel sinjal jistgħu jemnewk mat-tieni sinjal. Jekk ma jisimgħux la minn kliemek u lanqas mis-sinjali, murħu ftit ilma mixmara għallu. Nil u sawbu ferxu fuq l-art nixfa u dak l-ilma isir dem fuq l-art. U qed nimmaġina lil Mosè hawnhekk iħokk rasu jgħid iwa ġejja tiegħi.
Qallu ja ħasra sidi ma ninqalax jien biex nitkellem la qabel u lanqas issa li jien tkellimt lil qaddej tiegħek jien tqil fil-fom, fil-sini. U l-mulej qallu, min għamel il-fom? Min għamel il-fom? Min għamel il-bniedem? Qallu l-mulej. Mhux jien il-mulej, mela issa mur u jien nkun ma' fommok u nagħlmek x'għandek tgħid. U Mosè reġa' qallu jwa jaħassra mulej, mur ribat xi ħadd ieħor qallu. U hawnhekk il-mulej xel bil-qilla r-rabja. Qallu beda ġejb dal-iskużi kollha. Allura, m'hemmx ħuk Aron il-Levita naf li jitkellem tajjeb u joħroġ miegħek u kif jarak qalbu timtela bil-ferħ u int titkellem miegħu u tgħid il-kliem fommu u jien inkun ma' fommok u ma' fommu u nallimkom x'għandkom tagħmlu. Hu l-ħatar miegħek u jien inkellem lilek u int tgħid lilhom insomma u hekk ġara. Aron iltaqa' ma' Mosè magħhom u marru it-tnejn l-Eġittu iltaqgħu mal-gbarat tal-poplu ta' Iżrael u Aron qalilhom il-kliem kollu li l-mulej kien qal lil Mosè u għamlu s-sinjali qudiemhom. U l-poplu ta' Iżrael meta raw li daw is-sinjali emnu u baxxew rashom u taw qima lil mulej meta samaw li Alla żar il-poplu ta' Iżrael li ra id-tbatija tagħhom. Dik kienet l-ewwel step li jagħmel Mosè li qabdu l-mulej. Issa, it-tieni step kien li issa jiffaċċja Farawni. Ma ninsewx li l-mulej webbes il-qalb ta' Farawni biex dejjem isiru signs and wonders u biex jidru signs and wonders u biex jiġi glorifikat l-isem tal-mulej. F'chapter 5 naraw Mosè u Aron quddiem Farawni. U qalulu hekk jgħid il-mulej Alla ta' Iżrael, ħalli il-poplu tiegħek jitlaq jagħmilli festa fid-deżert. Iżda Farawn qal, min hu l-mulej biex jien nisma' minn kliemu nħalli lill-Iżrael jitlaq. Jien il-mulej ma nafux, ma nafx minnu u l-Iżrael ma nħallihx jitlaq. Itilqu għax qegħdin tisfrattaw lill-poplu tiegħi, tisfrattaw minn xogħolhom. Għax dan il-poplu kiber u intom qed waqfuhom minn xogħolhom. Mela, qed naraw li dan dejjem qed joħroġ bil-ħruxija il-Farawni. U biex ma ntawwalx ukoll, Mosè u Aron kienu dejjem immorru għand il-mulej, għall-gwida tal-mulej, kif aħna suppost il-poplu talla dejjem irridu mmorru għall-gwida għand il-mulej biex dejjem jirnexxi. Għax jekk nagħmlu xi ħaġa minn moħħna, aħna bil-karawetta tagħna qatt ma sa jirnexxilna. Imma jekk inħallu lill-mulej jigwidana hemmhekk ħajirnexxi żgur. Issa, nibdew hawnhekk ġej il-kastigi u l-mulej dejjem kien jallimhom x'għandhom jgħidu u x'għandhom jagħmlu qabel. L-ewwel ma għamlu s-sinjan tal-bastun tal-ħatar. Aron waddab il-ħatar quddiem Farawni u dan sar serb. Farawni sejjaħ isħaħar u l-orrif tiegħu, l-orrif tad-dinja, jaħsbu li huma xi ħaġa. U sħaħar għamlu l-istess bis-sħarijiet tagħhom, wadbu l-bastun u sar serb. Iżda il-bastun ta' Aron x'għamel bala il-bsaten ta' sħarijiet. Għaliex għax il-poplu talla dejjem the head and not the tail, dejjem above and not beneath. Amen. Halleluja. U il-qalb ta' Farawn iktar twebset. Mosè u Aron reġgħu marru għand il-mulej. Da hekk issa wasalna chapter 7 vers 14. U l-mulej qalilhom, mur għand Farawni filgħodu stennih fejn ixmara bil-bastun fidejk. Ejdlu biex jitlaq il-poplu u għati daqqa fuq l-manil quddiemu u qudiem il-qaddejja tiegħu u l-ilma jsir dem. Il-ħut imut u hekk ġara. U dawn kif raw id-dem ma setgħux jixorbu mill-ilma ta' xmara. Għaddew minn 7 ijiem u l-mulej reġa' kellem il-Mosè u qallu mur għand il-Farawni u għejdlu dan jgħid il-mulej ibad il-poplu tiegħi biex jagħtini qima. Jekk le jien se nimlilkom l-art kollha biż-żrinċijiet. U jitilgħu u jidħlu f'darkom u fil-kmamar u fuq frixkom. U t-tweġiba tal-Farawn x'kienet? Le.
U dan intela biżrinċijiet u l-poplu tiegħu kullimkien żrinċijiet, my goodness. U l-farawn frikja. Mose, ħajat il-Mose dak. Allu, itlob il-mulej ħalli neħħili da żrinċijiet minn dari. U nibat il-poplu biex ifaħħar il-mulej, allu dan. U dawk hekk għamlu talbu lill-mulej u l-mulej sama it-talba ta' Mose u ta' Aron. U żrinċijiet mietu. Meta Farawn ra li l-art ħadet ir-ruħ mingħajr żrinċijiet, qalbu twebset. U ma wettaqx dak li qal. U l-mulej reġa' sejjaħ lil Mose, qallu, mur rejt il-Farawni, ħajjitilqu l-poplu tiegħi, ħu l-bastum miegħek, olqot it-trab tal-art u dak it-trab tal-art fejn tolqot jinbidel f'nemus, fl-art kollha tal-Eġittu. U l-qalb tal-Farawn iktar ibbiset. U hekk ġara, id-dar tal-Farawni u tal-qaddej tiegħu u tal-Eġizzjani intlew kollha nemus. Immaġina l-Eġittu kollu bin-nemus. U l-Farawn sejjaħ għal Mose u l-Aron. U Mose qallu lill-Aron, mhux sewwa ta' li għax ma toġobx l-Eġizzjani ma tħallix il-poplu Iżrael joffri sagrifiċċju lill-mulej. U l-Farawn wieġbu, ara, morru, ħanħallikom tmorru, imma tmorrux il-bot, morru minna u sal-kantuniera warġa wejjew, għalilhom dak. U dawk, insomma, għalilhom biex jitolbu għalih u inneħħi n-nemus, u dawk talbu għalih u talbu lill-mulej biex in-nemus iwarrab u l-mulej sama t-talba ta' Mose u Aron u n-nemus twarrab. Mose, issa, vers 28 jgħid, iżda il-qalb ta' Farawn iktar twebset u ma ħallihomx. Chapter 9 wasalna issa fil-5 kastig. Il-mulej raġa' kellem il-Mose u qallu ejdlu hekk. Ek jgħid il-mulej Alla tal-Lut, itlaq il-poplu tiegħi ħalli jagħtini qima. Jekk int ma tridx, id il-mulej tinżel fuqek u ġiblek pesta qalila fuq l-imrieħa, li ġifieri fuq l-annimali, fuq iż-żwiemel, il-ħmir, iġbla, baqar, naċ tal-Eġittu. Iżda tal-Luliet Iżrael ma tmishomx il-pesta. U hekk ġara. U meta ra dawn Farawni reġa' u webbes qalbu. Il-mulej qal lil Mose u l-Aron ħudu daqspon irmiet tal-kenur u ħalli il-Mose itajjar lejn is-sema quddiem Farawni imma u jsir qabra fuq l-art kollha tal-Eġittu u ġib dbabar li jinfetħu f'infafet fuq in-nies u fuq l-annimali kollha tal-Eġittu. U hekk ġara. U Farawni għal darb'oħra webbes qalbu. Dan is-7 kastig jiena tnaqbes, ġifieri imbagħad meta kolkom ċans morru waqrawha bil-kwiet. Esodu 9:13. Raġa' l-mulej qal lil Mose mur quddiem Farawni u għejdlu itlaq il-poplu tiegħi għax din id-darba se nerħi l-kastik tiegħi fuq il-qaddejja tiegħek u l-poplu tiegħek biex inti tkun taf li m'hawnx bħali fuq l-art kollha, jgħid il-mulej. U nurik il-qawwa tiegħi u ismi xandar mal-art kollha u ħanibgħat xita ta' silġ li qatt ma kien hawn fl-Eġittu qabel. Kif qed taraw il-mulej dejjem iwissi qabel ma jwettaq. U issieħ, iġbor għal-ken l-imrieħel l-annimali għal-ken għax-xita tas-silġ għax ħatilħaq lil kull bniedem u lill-annimali li jkunu barra fir-raba. Kien hemm qaddejja Eġizzjani li kienu jibbiżaw mill-kelma tal-mulej u ġabru l-annimali tagħhom u kien hemm qaddejja li ma tawx widel, ma tawx każ u ħallew l-annimali barra. Mose mit idu lejn is-sema u niżel is-silġ fuq l-art tal-Eġittu bir-rat u bis-sajjetti u n-nar u jgħidlek li kienet tempesta kbira u qalila li kisret u għamlet ħafna ħsara fuq l-art. U Farawni meta ra hekk bat għal Mose u għal Aron biex il-mulej iwaqqaf din it-tempesta. Dawk talbu u hekk ġara.
Malli Farawni ra li t-tempesta waqfet x'ġara, da kompla jidneb u webbes qalbu. It-tmin kastik, il-mulej għall il-Mosè, mur għand Farawni u għejdlu dan jgħid il-mulej Alla tal-Lut, kemm seddu ma tbaxxi rasek qudiemi. Itla il-poplu tiegħi biex iqimni, jekk kien tibqa' ma tridx tibgħat il-poplu tiegħi, għada ħanġib il-ġradijiet fl-art ta' pajjiżek, jieklu dak li ħallilkom is-silġ u jimlew djarkom bi-ġradijiet. Mela Mosè mar quddiem Farawni, qallu dan il-kliem, dawwar wiċċu u ħareġ minn quddiem Farawni. U Farawni ma rridx li jitilqu kollha bin-nisa b'kollox, u laqqas bit-tfal u l-annimali rrid biss li jitilqu l-irġiel biss. Il-mulej qabbat il-Mosè imitt il-bastun fuq l-art tal-Eġittu biex jiġu il-ġradijiet u hekk ġara. U intela kullimkien bil-ġradijiet fl-art u tant kien hemm ġradijiet li l-art tgħidlek l-art iddalmet. Farawni raġa' bat għall-Mosè u għall-Aron. Għallu, dnibt kontra l-mulej Alla tagħkom u kontra tagħkom aħfruli jitolbu lill-mulej Alla tagħkom li jwarrab minn qudiemi din il-qerda. Il-mulej u dawk talbu u il-mulej sama it-talba ta' Mosè u Aron għajjem riħ il-mulej li ġar il-ġraddijiet kollha għall-baħar. U il-mulej jgħidlek li webbes għal Farawni u ma telaqhomx. Wasalna issa għad-disa kastik. Din narawha Esodu 10:21. Il-mulej qal lil-Mosè, erfa' jdejk lejn is-sema ħataqa' dalma fuq l-Eġittu. U hekk għamel u hekk ġara, però fejn kienu joqogħdu ulied Iżrael kien hemm id-dawl u dlam ċappa fuq il-poplu tal-Eġittu, tal-Eġizzjani. U raġa' Farawni bat għal Mosè u qallu, ara, morru, iżda l-annimali ħalluhom li hawn. U Mosè wieġbu mhux talli l-annimali tagħna jiġu magħna, iżda rridu aħna li nieħdu l-annimali tagħkom ukoll biex nużawhom għas-sagrifiċċju tal-mulej ħalli nagħtu tifħir il-mulej. Amen. U l-mulej vers 27 jgħidlek li l-mulej raġa' webbes għal Farawni u ma rridx jitlaqhom. Issa wasanna it-tħabbira tal-aħħar kastik, chapter 11. Il-mulej qal lil-Mosè, baqali kastik ieħor x'inġib fuq l-Eġittu, fuq il-Farawni u l-Eġittu, imbagħad jibatukom. Il-mulej qabża l-poplu ta' ulied Iżrael biex jidlek il-koxox tal-bibien bid-dem tal-ħaruf li jirrappreżenta id-dem ta' Ġesu li jipproteġi lilna l-poplu tal-Alla. Mbagħad aqrawha sewwa x'qiegħda aktar iddettaljata. Ġara li f'nofs il-lejl il-mulej għadda fejn kien hemm id-dem qabes, iżda fejn ma kienx hemm id-dem mela, ma kienx hemm id-dem mietu l-ewwel wild mit-tifel il-kbir tal-Farawn sal-kbir tal-Ilsir. U tistgħu timmaġinaw x'kommozzjoni nħolqot għax ma kienx hemm dar li ma kienx hemm xi mejjed fiha. U l-Farawni sejjaħ lil Mosè u l-Aron u qallu, ara, morru għax ħatoqtluna, morru kollha kemm intkom, morru birku lil-mulej, qallu Farawni. U l-mulej għamel li l-poplu isib appoġġ mill-Eġizzjani mill-ladu tagħhom stess u tawhom kull ma talbuhom u neżżaw lill-Eġizzjani. U dak huwa il-favur tal-Alla fuq il-poplu tal-Alla. The favor of God. Halleluja. Grazzi mulej. Li narawha Psalm 5:12 għax int tbirek il-ġust mulej u tħadnu bil-favur bħal tarka bitjubitek. Amen.
U meta nħallu li daw il-vendetta ma nagħmluhiex bidejna iżda nħallu il-vendetta f'idejn il-mulej. U narawha Psalm 37 minn vers 1 jgħidlek la tadabx minħabba l-ħżina, la terx għal dawk li jagħmlu d-deni fuqek jew tara tagħmel xi d-deni, għax bħal ħaxix ma la jispiċċaw, bħal nibbieta ma la jinxfu, afda fil-mulej, għamel it-tajjeb, għammar fl-art u tgħix moħħok mistrieħ, qiegħed fil-mulej laxqa tiegħek u hu jagħtik dak li tixtieq qalbek. U vers 5 erħi fil-mulej it-triq tiegħek, afda fih. U jagħmelu, u juri bħad dritt, bħad dawl is-sewwa tiegħek u d-dritt tiegħek bħal nofsinhar, in-nofsinhar jagħtek id-dritt tan-nofsinhar, juri id-dritt tiegħek bħal nofsinhar għax xejn mu moħbi quddiem Alla u l-mulej Alla tagħna jħallas jaf iħallas kemm lit-tajbin u kemm il-ħżina għalhekk qatt aħna bħala l-poplu tal-Alla qatt m'għandna nagħtu nieħdu il-vendetta bidejna għax f'Rumani 12:9 jgħid il-mulej tivvendikawx ruħkom bidejkom imma ħallu l-kollha tal-Alla tagħmel għax hemm miktub tiegħi hija l-vendetta jgħid il-mulej. Jekk l-għadu tiegħek bil-ġuħ itimgħu, jekk hu bil-għaġġ isqih, jekk tagħmel hekk tkun qiegħed tiġma' ġamar jaqbad fuq rasu, tħallix il-ħażen jirbħek iżda irbaħ il-ħażen bit-tajjeb. Forsi xi ħadd fil-familja tiegħek għaddej mexa ħażin miegħek fuq il-post tax-xogħol trattawk ħażin, batejt innoċentament għal xejn b'xejn tagħmilx vendetta. Itlob għalihom għammar fuq dil-art fit-tajjeb, għamel it-tajjeb fi dil-art, itlob għalihom u ħalli il-vendetta f'idejn il-mulej. U għal dawk li jimxu ħażin mal-poplu tal-Alla il-mulej iċanfar. Għawek edha b'żewġ skritturi, edha f'Salm 105 vers 15 u l-ewwel Kroniki 16 vers 22. Il-mulej jgħid la tmissux il-poplu mażul tiegħi ikkonsagrat tiegħi, jgħid il-mulej. Il-mulej Alla li jista' kollox u li jara kollox Elroj u xejn mu moħbi quddiemu ma jittollerax l-ħżina jipprofittaw ruhom jew iweġġgħu lill-poplu tiegħu għax jekk il-ħżina ma jindmux jirriskjaw li taqa' saħta fuqha fuq familthom u fuq arthom. Issa, mela wara dan kollu li l-poplu tal-Alla ra l-qawwa tal-Alla topera bis-signs and wonders quddiem għajnejhom, raw il-protezzjoni tal-Alla fl-Eġittu li lilhom ma ġralhom xejn, waqt li l-Eġizzjani ġew dawk il-kastigi kollha, raw il-baħar l-aħmar jinqasam jinfiret għalihom, raw ukoll għax mbagħad l-Eġizzjani baqgħu ġejjin warajhom meta marru biex jaqsmu l-baħar, raw ukoll l-ilma l-baħar jinżel fuq l-edawa tagħhom fuq l-Eġizzjani u hawnhekk qiegħda f'Salm 91 il-mulej jippermetti li naraw il-ħsara fuq l-ħżina. Amen. Ma rridux li naraw, imma il-mulej jippermetti ma nifirħux, imma nitolbu għalija ma l-edawa tagħna, imma l-mulej jippermetti li naraw l-ħsara fuq l-ħżina. Gergru wkoll bil-ġuħ u l-mulej batilhom il-manna mis-sema. Gergru wkoll bil-għaġġ u l-mulej batilhom gelgul ta' ilma mill-blata. Saħansitra l-mulej tom il-kmandamenti permezz ta' Mosè ta' fit-tablet. U naraw x'qalilhom vers 20, Esodu vers 20. Għalilhom jienu Alla tiegħek li ħriġtek mill-art tal-Eġittu minn dar il-jasar ma jkollokx Alla toħra għajri, la tmilx għalik ġbija minn quxa, ebda ġbija ta' ebda ħaġa li hemm fis-sema u tal-art u tal-baħar. La tmilx qudiemhom, la tadurahomx għax jienu l-mulej Alla tiegħek u ma jkollokx Alla ieħor għajri, la tadurahomx, la tagħmilx idolatrija f'qalbek qed jgħid il-mulej. M'hemmx għalfejn statwa jew xi ħaġa, tagħmilx iġġibx Alla ieħor għajri, iġġib xejn qabel Alla, iġġib
flus, iġġibx il-job, hobby, whatever, ġib li l-mulej, Alla dejjem l-ewwel u qabel kollox jgħid il-mulej. Għax tinżel saħta fuqek, sar-raba, sat-tielet u r-raba nisel, generational curse. X'għamel il-poplu tal-Alla? Ħannitlu f'chapter 32, verse 1. Meta l-poplu ra li Mosè din id-darba x'kien jitla Mosè fuq il-muntanja u din id-darba d-dawwar ma jiġi, il-poplu mar fuq Aron u qallu, isma' Aron, u għamlilna allat li jimxu qudiemna. Daw il-poplu, għax dan Mosè li ħariġna mill-Eġittu ma nafux sar minnu, u Issa Aron kien jaħdem spalla ma' Mosè, kien ħaġa waħda miegħu, kien jisma' l-leħen il-mulej, sewa ra l-qawwa tal-Alla quddiem għajnejh, kellu relazzjoni mal-Ħaj. Dan dineb waqaf idolatrija biex joġob il-bniedem. Idolatry. Għallilhom mingħajr ma ħasiba xejdan, orrajt mela le Aron dan, poplu tal-Alla. Neħħu l-imsielet għalilhom tad-deb u ġibuhom li. Dawk ta' għamlu, Aron xeħħithom fil-forma, għamel oġol tal-metall imdewweb u l-għada bdew jaduraw lil din l-oġol tad-deb. Waqgħu fl-idolatrija. U l-mulej li jara kollox rax qed jagħmel il-poplu tiegħu, ikkmanda l-Mosè biex jinżel mal-ajru jċanfarhom u dak niżel bitwavel fideħ li taħ il-mulej imnaqxin b'subaħ. Bir-rabja kissirhom, Mosè dar lejn Aron, x'inti tagħmel qallu Aron, x'inti tagħmel? U Aron kan kalm qallu isma' tirrabjax, għax isma' dawn iridu allat li jimxu għax inti dawwart ma tiġi. Qedtilhom biex ituni d-deb u dak id-deb puffek sar oġol, mhux jien, inti jinħeba, tipprova jinħeba wara subaħ, wara dnub. X'irrappreżenta dan? Bniedem talla li waqaf idolatrija, bniedem talla li jaf x'in ir-rida talla, jaf il-kelma, xorta jagħmel il-kuntrarju, jiġġustifika dnub, jipprova jinħeba bl-emil tiegħu quddiem il-ħadd ieħor, jilagħba ta' qaddis, holy u jfaħħar il-mulej f'għajnejn il-bniedem u għandu idolatrija f'qalbu. Mhux ħanisma' minn dak li jgħid lill-mulej, imma ħanagħmel dak li rrid jien. That's idolatry. Xifti ġranet ilu nirċievi ħolma. U f'ħolma rajt 3 tipi ta' nies, 3 tipi ta' persuni. Daw il-nies, mhux nsemmi ismijiet għax dan mhuwiex gossiping imma dan huwa tagħlim talla. Kif rajthom il-mulej qalli li dawn fl-ispiritu tiegħi smajt li dawn qed jagħmlu r-rieda tagħhom. Mela, l-ewwel persuna konna naraw hawnhekk tfaħħar il-mulej m'għadniex narawha għax qiegħda tagħmel dak li triti. M'għadix osfrot. It-tieni persuna 3 tipi differenti. Narawha tfaħħar il-mulej, narawha taqdil il-mulej, imma fl-ispirtu il-mulej qalli li din il-persuna qed tagħmel ir-rieda tagħha. U l-mulej li din it-tip ta' persuna jgħidilha inti ipokrita għax inti tfaħħarni minn fommok imma qalbek hija il-bogħod minni. That's idolatry. Il-bniedem li ma jarax, aħna l-bnedmin naraw fin-natural, imma l-bniedem Alla jara kollox, jara xem fil-qalb tal-bniedem u jara minnu dak il-bniedem li huwa diżubbidjenti u jara dak il-bniedem li huwa ubbidjenti. It-tielet persuna kif rajta smajt dan għalli din il-persuna tant hija diżubbidjenza li daħlet fin-nassa tagħha stess li ħejjed hi stess. L-ubbidjenza hija xibka u x-xibka hija dnub. U f'Rumani 6:22 jgħid il-ħlas ta' dnub
huwa mewt. Aħwa, il-ħlas ta' dnub huwa l-mewt. Għall-infern ġifieri. Il-ħlas ta' dnub huwa mewt direttament għall-infern. Mela l-mulej iġġielet għalik biex irresqek leħ. Iġġielet u bat l-anġli tiegħu biex ibedek minn kull nassa tal-għadu. Kemm il-darba proteġik u laqqas inti ħjiel m'għandek u laqqas taf bihom kemm il-darba l-mulej jipproteġik, sewa? Żamm ix-xjaten id-demonji biex ikollok ħajja tranquilla u ħinja ħalli tkun tista' tqatta' ħin fil-kelma tiegħu fl-intimità tiegħu u tfaħħar u tisma' leħnu. Min jaf kemm il-darba għamillek wej fejn m'hemmx wej. Min jaf kemm il-darba fetaħ baħar għalik. Kemm il-darba ħelsek. Kemm il-darba għamel mirakli u kemm il-darba fejqek. U int, in ġenerali qed nitkellem, taħli ħinek fuq dil-art tagħmel ir-rida tiegħek. U bi gburija u mhux hekk, u bi gburija tgħid ma tridx. Jekk forsi ma tgħidix minn fomok imma tgħidha mill-qalb. U mulej xejn mu moħbi qudiem għajnejh ta' kollox huwa mikxuf. Qabdek xi ħaġa basic jew tneħħi xi ħaġa jew tagħmel xi ħaġa sempliċi. U bi gburija tgħid ma rridx, ma tridx. U smajtom budnejja stess, ta' aħwa jgħidulu ma rridx, mela l-mulej tgħidlu ma tridx. He's holy, u Alla qaddis. Fejn il-biża' t'Alla? U mhux hekk, u mbagħad tismagħhom tgħidu mulej użani. Jekk int laqqas kont kapaċi tagħmel xi ħaġa lil mulej qabdek, kif il-mulej ħajużak għall-glorja tiegħu? Amen, aħwa. Ħanoqgħodu attenti, ħajkonna din il-biża' t'Alla fina. Daw li ħansemmi ġrat darbtejn waqt it-talb. Darba konna għadna ħażebbuġ fi żmien tal-sawm, insomma. U kien kuna ħafna ħwa u qed jitolbu. U fost oħrajn kien hemm persuna waqt it-talb tagħha di qalet mulej inħobbok. Dak il-ħin kif qalet hekk mulej inħobbok, il-mulej fetaħ lil widnej spiritwali u qed nisma' il-missier jgħid ir-risposta għal dak il-persuna li qal u smajtek jekk verament intħobbni għamel ir-rida tiegħi. Jekk verament intħobbni, mhux ġas bil-fom tħobbu l-mulej, imma jekk qabdek inti għamilha, mhux tgħid li ma rridx. U darb'oħra dik ilu, u mbagħad darb'oħra di f'Jannar kienet ta' dis-sena. L-istess konna waqt it-talb u fost l-oħrajn kien hemm persuna u waqt it-talb tagħha qalet mulej użani u l-istess, my goodness. Għalġas il-mulej fetaħ l-widnej spiritwali u qed nisma' r-risposta għal dik il-persuna. U qal inti taħseb li jiena ħanuża lilek? Wow, my goodness, Ġesu ħanin. U ħassejt f'qalbi, tipo, qabbattek biex tagħmel xi ħaġa bil-fidi u ma smajtx minni u ma miltix u jien taħseb li ħanuża lilek? Aħwa, kemm għandna rridu nkunu sensittivi għall-Spiritu t'Alla u nkunu obbedjenti. Lut, Hebrews 11:9 jgħidlek mingħajr fidi ma jistax ikun li wieħed joġob il-Alla u l-mulej meta jqabdek tagħmel xi ħaġa inti ħadd tagħmilha bil-fidi. No questions asked, ma m'għandekx għalfejn toqgħod tistaqsi għaliex kif le mhux ħanama, just do it bil-fidi u bl-għajnuna tal-Ispiritu Santu. Għax jekk inti verament tħobb il-Alla u tgħid li verament tħobb il-Alla, inti turi bl-emil tiegħek. Salvati vera, salvati bil-grazzja, permezz tal-fidi, imma jekk dik il-fidi mingħajr emil, dik il-fidi hija mejta. Mejta. Ġagbu 2:14, x'jiswa ħuti li wieħed jgħid li għandu l-fidi u jekk ma jurijiex fl-emil tiegħu jaqgħu tista' salvah dik il-fidi. Jekk ħuk jew oħtok ikunu warwenin u naqsin mill-ikel ta' kuljum u wieħed minnkom jgħidilhom morru bislim, God bless you ta' morru, kulu ħad iġbaw, bla ma tihom dak li hu meħtieġ għalihom, x'jiswa. Ekku ukoll il-fidi jekk tkun waħedha u ma jkollix l-emil tkun mejta. Fidi mingħajr emil
i firħa. U l-mulej jittestja l-qalb ta' kull wieħed u waħda minna biex jara fejni l-imħabba tiegħek. Naraw l-eżempju ta' Abram. Mulej qabdu biex jissagrifika lill-ibnu. L-ibnu li ġie wara ħafna snin ta' stennija. Il-mulej ra l-ubbidjenza ta' Abram. Meta Abram poġġa lill-ibnu fuq is-sagrifiċċju ta' qatil, dak il-sajja joqtlu, les li ħajoqtlu. U l-mulej bat l-anġlu u qallu le, qallu. Rajta l-ubbidjenza tiegħek, rajta qalbek lejja. Is-sagrifika dal-loġol, batlu l-oġol, is-sagrifika dal-loġol, mhux il-libnek, rajta qalbek. Jekk int vera ħabib talla, ħadd tagħmel ir-rida talla. Amen. U dan huwa l-messaġġ. Int ħabib talla jew le. Ġagbu 2:26, verse 26, hekk kif ġisem mejjed. X'inhu ġisem mejjed? Ġisem mingħajr ruħ, sorry. Ġisem mingħajr ruħ, x'inhu? Ġisem mingħajr ruħ. Mejjed. Hekk ukoll mejta fidi mingħajr emil. Mejjed, mejta. Jekk jaqabdek tagħmel xi ħaġa lih il-mulej, se tgħid le ma rridx, le mhux se nagħmilha. Jew u tkun fallejt it-test li l-mulej jagħmel biex jittestjak, jew ħatobdi u bil-fidi u bl-għajnuna tal-Ispiritu Santu tagħmel dak li l-mulej qabdek. Ġwanni 4:15-10 Ġesu jgħidilna jekk tagħmlu dak li nikmandakom tibqgħu fl-imħabba tiegħi. Bħal kif jien ħarist jien u bdejt dak li kmandan il-missier. Intom ħbibi, vers 14, intom ħbibi jekk tagħmlu dak li nikmandakom jien, jgħid il-mulej. Ġwanni 14:21 min iħobbni jobdini, jgħid il-mulej. Jobdini kull ma ngħidlu biex jagħmel. Bekk ikun jinħabb mill-missier u minni. U nuri lili nnifsu lilu. Il-mulej jgħid, jien nuri lilu lili nnifsi lilu. Iżda f'Ġwan 12:25 min iħobb il-ħajtu jitlifa. Din hija persuna mitlufa, iddestinata għall-infern. Imma min jobot il-ħajtu f'din id-dinja iżomma għal-ħajja ta' dejjem. Il-kelma jobot il-ħajtu ġifieri tfisser li wieħed jiġħad lilu nnifsu. U dak u xiritu, mhux xiri. Rridu niġħdu li xirridu aħna. Għax mhux aħna ngħixu, iżda Kristu jgħix fina. Amen. U dak il-persuna għandu jkun obbedjenti għar-rieda tal-missier. U mhux għar-rieda tagħna, rridu niġħdu dak li rridu aħna, in Jesus name. Jekk wieħed jaqdini, jgħid il-mulej, verse 26, ħajjimxi warajja. Ġwanni 5, verse 24, min jisma' kelmti, min jobdini, ikollu il-ħajja ta' dejjem u ma jiġix għal kundanna. Mela qed naraw hawnhekk tgħidilna ċara min ma jobdix ikun qed iwaqqa il-kundanna fuq saqaħ stess u stess. Ikun waqqa ħejja nassa għalih stess. U jgħaddi fuq. Iżda dak li jobdi jgħaddi mill-mewt għal ħajja mal-missier. Amen. Ġesu, l-ikel ta' Ġesu, ħanaraw x'inhu l-ikel ta' Ġesu li qalu stess fi Ġwanni 4, vers 34. Qal, l-ikel tiegħi hu li nagħmel ir-rieda ta' dak li batni u ntemm u nwettaq xogħlu. Mhux xogħli, ma qalx xogħli, xogħlu. Amen. Ġesu dan, Ġesu li ma ħabx ħajtu,
li mill-glorja tiegħu niżel fid-dinja, ġi fi ġbija ta' bniedem, sura ta' qaddej u mill-jazza l-aħħar u bidjenti sal-mewt. Amen. U għamel ir-rida tal-missier u mhux tiegħu. Qed narawha ċara li d-diżubbidjenza hija dnub. U jkun aħjar għalik, jgħid fil-kelma, li ma tkunx taf milli taf u tagħmel il-kontra. U jgħidlek li jkun aħjar ma tkun twelid qatt. Daqshekk hija serja. Daqshekk hija serja. Il-Knisja talla trid tkun ubbidjenti u timxi fis-serjetà mal-missier għax Ġesu issallab bis-serjetà għalina. Ġesu għamilha bl-ubbidjenza għalina. Allura rridu nimxu, ma rridux nilabu ċerċjanit, ma rridux nilabu kristjaniti, ma rridux nilabu diċert, il-Knisja. Iżda rridu nkunu serji. Jekk int ma tobdix li l-Alla m'hemmx umiltà fik, m'intix ħabib jew ħabiba tal-mulej, diż-żubbidjenza hija turija ta' ribeljoni, arroganza u gburija. U l-kelma talla fi Proverbs 15-25 tgħid il-mulej iġġarraf dar il-gburin. U vers 16-18 qabel ir-rovina hemm il-gburija u spirtu mkabbar qabel it-tiġrif. Proverbs 11-12 meta tiġi l-gburija imbagħad jiġi lajb, iżda magħlum li hemm l-erf. Il-kelma talla qed narawha ċara li jekk hemm il-gburija fik stenna li ġej lajb, rovina u tiġrif. This is the word of God. Proverbs 8-13 il-biża tal-mulej hi 1. Il-mibeda tal-ħażen li huma il-gburija, l-arroganza, l-imġiba ħażin, fom giddib, nobodu jien, jgħid il-mulej. Jekk wieħed m'għandux il-biża talla, iżda hemm il-gburija, l-unika bniedem li qed tgħaddi biż-żmien huwa ħadd ħlief bik innifsek. That's it. Jekk wieħed ma jumiljax lilu nnifsu, jindem u jfittex wiċċ il-mulej, jaqaf nassa tiegħu stess li jkun ħejja u stess għalih u tirriskja s-salvazzjoni. Ma ninsewx li hemm post fl-infern għal Kristjani diżubbidjenti. Dan jissejjaħ id-dlamijiet ta' barra. Proverbs 21 vers 24. Arroganti jissejjaħ minu gburi, firaħ u min u mkabbar u mimli bih innifsu. Salmi 140 vers 36 jgħid taw qima lill-idoli tagħhom u saru bħal nassa għalihom. F'qalbhom kien hemm l-idolatrija, fittxew il-pjaċiri tagħhom u xi jridu huma u waqgħu fin-nassa li ħejjew huma stess. Narawha wkoll Ekklesjasti, Koħolet 7 vers 26. Unsibu dan li aktar morra mill-mewt hi marażinja, parentesi ma' dnub. I nassa minn fuq s'isfel, qalba xibka, id-dnub hija xibka, dirajja ktajjen, id-dnub iżommok fil-ktajjen. Min joġob il-Alla jaħrab minna, min joġob il-Alla jaħrab mid-dnub, iżda il-midneb jibqa' maqbud minna. Aħwa ħanarblu lilna nfusna. Unkunu umli għax il-mulej dejjem jittestja il-fidi tagħna għal kosta kollox biex jara jekk verament inti tħobbux jew le. U ħajqabdek, żgur ħajqabdek tagħmel xi ħaġa tul ħajtek kollha. Għax irid tittestjana. Mhux ġast kien hemm ngħidu nħobbuk mulej, u ħajġu t-testijiet, ħajjara l-mulej fejni l-imħabba tiegħek. U jekk bigburija ħatibqa' taddas rasek u tajt le ħataqa' fil-kategorija ta' Kristjan diżubbidjenti. Jekk tumilja lilek innifsek
u tgħid iva mulej u bil-fidi u bl-għajnuna tal-Ispiritu Santu tagħmel dak li qabdek il-mulej tagħmel, int tkun qed toġob lill-Alla u taqa' fil-kategorija ta' Kristjan ubbidjenti. The choice is yours. The choice is ours. Amen. Il-mulej jgħid Mattew 7:21 sa 23. Mhux kull min jgħid li mulej jidħol fis-saltna tiegħi jgħid il-mulej. Iżda jidħol biss dak li jagħmel ir-rieda tiegħi, dak li jien inqabdu biex jagħmel. Għax ħafna jgħiduli, mulej, mhux fismek keċċejna xjaten, min ikeċċi xjaten? Mhux il-Kristjani? Mhux fismek ipprofetizzajna, min jipprofetizza? Mhux Kristjani? Mhux fismek evangelizzajna, Kristjani? Mhux fismek fejjaqna, għal-Kristjani? Mhux fismek għamilna signs and wonders, Kristjani? U l-mulej wieġeb, ma nafkomx, warrab minni, intkom li tagħmlu il-ħażen. U bl-Ingliż, you who practice lawlessness, li tfisser stat ta' disordni. Il-mulej qabdek xi ħaġa u inti tagħmel il-kontra. This is disorder. Disordni in the house of God. Disorder in the house of God. U l-mulej qallek, jien u walla sidek. Jien u walla sidek. U ġib xalla jħorajri. Iġib xi idolatrija f'qalbek. Għax ħaġġib diżordni fil-ħajja tiegħek. Jgħid il-mulej tal-ordni. Amen. Grazzi Ġesu. Hawnhekk dak huwa l-messaġġ li l-mulej tafali fuq qalbi. Nispera li dan il-messaġġ wasal fil-widnejn li għandu jasal, in Jesus name, u nkomplu nimxu f'din il-ħajja fil-biża' talla u blerf u dejjem namlu r-rida tal-mulej, nkunu sensittivi għall-Ispiritu x'qed jgħid il-mulej u namlu dak li jrid il-mulej u mhux dak li rridu aħna. Għax mingħajr ma nkunu nafu qed inġibu qed nkun naqgħu fil-kategorija ta' Kristjani diżubbidjenti u nkunu fl-idolatrija. Għalhekk ħankunu attenti x'namlu u x'ngħidu. In Jesus name. Grazzi mulej. Issa, jekk dan il-messaġġ nixtieq ngħidu talba flimkien qabel ma nagħlaq u jekk dan il-messaġġ missek u kelmek bl-għajnuna tal-Ispiritu Santu nixtieqkom li tqumu. Nitlob il-medja wkoll biex tbiddel is-song għal song I Surrender. Grazzi mulej. U nitlobkom biex kollha kemm aħna nistgħu kollha kemm aħna li għamilna xi ħaġa li ma tagħtix glorja l mulej. U nitolbu ngħidu din it-talba ta' maħfra li we really mean it. Nagħlqu għajnejna, nbaxxu rasna u ngħidu warajja. Grazzi mulej ta' din il-kelma. U ta' dan il-messaġġ li jien illum smajt bl-għajnuna tal-Ispiritu Santu. Nara f'mulej u nindem fejn imxejt ta' rasi, fejn bigburija u bl-arroganza qedlek ma rridx. Meta qabbat li nagħmel xi ħaġa sempliċi. Aħfirli mulej ta' kemm il-darba nqastek, ta' kemm il-darba weġġajtek, ta' kemm il-darba ma ġabtokx bil-fidi. Millum il-qoddim. Irrid nobdik mulej. Irrid nkun ħabib tiegħek mulej. Irrid li turi lilek innifsek lili. Ma rridx nimxi f'din il-ħajja fid-diżubbidjenza. Imma rrid li nkun ubbidjenti lejk. Ma rridx li nisma' warrab minni jien ma nafekx. Imma rrid nisma' proset għaddej tajjeb u fidil. Idħol fis-sagna tiegħi. Ma rridx nidħol fl-infern għall-eternità.
imma rrid nidħol għal ħajja ta' dejjem miegħek. Grazzi Mulej tal-kelma tiegħek li hija stabbilita fis-smewwiet u li ma tinbidel għal ħadd. Grazzi ta' ibnek Ġesu li bl-ubbidjenza tiegħu wettaq il-pjan tiegħek għalija u għall-umanità kollha. Mulej, irrid inħobbok għax int ħabbejtni l-ewwel. Irrid immil qalbi lejk għax irrid noġob lilek l-ewwel u qabel kollox. Grazzi Ġesu. U dik hija l-messaġġ tal-lum. Nirringrazzjaw l-Ispiritu Santu, nirringrazzjaw il-Mulej u aħwa dejjem nitlobkom biex dejjem nimxu f'din il-mixja bil-qlubija, dejjem nfittxu l-gwida tal-Mulej u nisimgħu l-leħen tal-Mulej u ma nwebsux qalbna iżda ninżlu numiljaw lil nfusna u nagħmlu dak li jridu u mhux dak li rridu aħna. Amen. Amen. Grazzi Ġesu u viewers, grazzi li kontu magħna. Inħeġġixkom li tkunu magħna għal 5:30 għal session ta' wara nofsinhar. In the meantime, God bless you.